Ir-raġel tat-tifla tal-mafjuż Totorina kien ilu sentejn jaħdem Malta u fost ix-xogħlijiet li kien fdat bihom kien hemm proġetti tal-Aġenzija Project Green li dak iż-żmien kienet immexxija mill-kandidat Laburista Steve Ellul. Antonino Chiavarello se jiġi estradit lejn Sqallija biex jiskonta sentenza ta' ħabs wara li kien arrestat f'Malta bis-saħħa ta' żewġ mandati Ewropej. Meta tressaq il-qorti Chiavarello qal li kien impjegat ma' kumpanija tal-kostruzzjoni bbażata f'San Ġwan. Bl-Isqalli regolarment kien ipoġġi ritratti tax-xogħol tiegħu fuq il-midja soċjali, inkluż waqt li kienet għaddejja ħidma minn Project Green f'Tal-Balal. Is-sit netnews.com.mt żvela din l-aħbar jumejn ilu iżda sa issa l-gvern baqa' fil-muta u fl-ebda ħin ma kellu reazzjoni jew ċaħda għalkemm ir-ritratti ppubblikati minn Chiavarello jitkellmu weħidhom. Antonino Chiavarello, oriġinarjament minn Palermo u resident il-Mosta, tressaq taħt arrest l-għada tal-jum li fih iċċelebra eluq il-50 sena tiegħu u der quddiem il-Maġistrat Giannella Camilleri Busuttil. Għalissa ir-raġel tat-tifla ta' Totorina għadu qed jinżamm il-ħabs ta' Kordin sakemm issir l-estradizzjoni tiegħu.